Il-funtana ta' Tritoni hija fil-qalba ta' żewġ proġetti li mistennija jbidlu kompletament il-mod kif tidher id-daħla tal-Belt Kapitali. Qed nirreferi għal proġett tal-fost ta' madwar id-daħla tal-Belt Valletta u kif ukoll għal pavimentar tal-pjazza ta' Tritoni. B'dan tal-aħħar ser ibiddel kompletament il-mod kif tintuża l-pjazza ta' Warajja għaliex minn ċentru minn fejn jopra trasport pubbliku ser issir pjazza pedonali li tpaxxi għajn kull min jażel li jidħol il-Belt Valletta. Iż-żona pedonali fid-daħla tal-Belt tkun mixja waħda min-naħa tal-Biskuttin fil-Furjana sad-daħla tal-Belt, fi spazju miftuħ għall-użu pubbliku bil-pedament ikun magħmul mill-istess ġebla Maltija tal-bib tal-Belt Valletta. Pjazza Tritoni se ssir ċentru għal laqgħat u attivitajiet soċjali, kulturali u rikreattivi. Madankollu l-proġett xorta se jippermetti spazji ta' parkeġġ għal karozzi tal-linji, taksis u karozzini għal konvenjent tal-pubbliku li ta' kuljum iżur il-kapitali. Iż-żona miftuħa se tkun qed tirrispetta l-istorja sinjura ta' Malta billi n-naħa tal-fost tad-daħla tal-Belt jinbidel fi ġnien li se jkun imdawwal b'mod li jsebbaħ l-ispazju kollu. Għaddej ukoll ftehim bejn l-Università u l-Gvern biex issiġaru l-pjanti li jintħawlu fil-ġnien ikunu kollha indiġeni. Fil-fost se jkunu restawrati wkoll żewġ pontijiet dak li jagħti għal stradarjali u anke dak li fl-antik kien jintuża għal ferroviji. Kemm il-proġett tal-fost u kif ukoll tal-pjazza mistennija jagħtu prominenza u joħorġu l-sbuħija tas-swar li jdawru id-daħla tal-Belt Valletta. Dan huwa proġett li jsegwi oħrajn li tlestew fi żmien raġonevoli u li taw lura lil Malta l-identità u r-rikkezza tagħha bħal Forti Sant'Irmu, Strada Stretta u Pjazza Kastilja fost oħrajn. Dawn il-proġetti li tfasslu wkoll bil-pariri tal-Uffiċċju ta' Renzo Piano mistennija jkunu lesti sa tmiem is-sena d-dieħla.